نسيبه باجنا 67 العصر tal-ġimgħa tal-ewwel ġimgħa. 67. Umu bil-wifqa. O Allah, eja ehli hisni, mulej fi teċenni. Gloria lil-Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. Inta mart mulej b'setet l-art li ħlat u imtliet bil-bejjem ta' kull razza u ta' kull sura u ta' xad bl-emejjel tiegħek. Wara dan sawwart il-bniedem fuq iġbija tiegħek ħlaqtu u mal-barka tiegħek tajtu ħakma sħiħa fuq il-ħlejja. Rott mulej jislim tal-bidu lil din l-art li tajtna naħdmu jerġa' jidher fija l-ordni li rittint fil-pjan ta' erfek. Għat il-grazzja lill-ulidek biex ifittxu li f'dil ħidma jimxu l-koll jitfid bejnietom għas-sef tiegħek u l-ferħ tagħhom. Isma' talbna missier twajjeb u int waħdini tiegħu daqsu li ta' dejjem isaltnatkom mal-Ispirtu faraġġ tagħna. Amen. Dul-antifona. Kristu ftaqar minħabba fina biex nistanu aħna. Alleluja. Nodu bil-qeda. Ħini min jaħseb fil-fqir u d-dajjef f'jum il-awġ jeħilsu il-mulej. Il-mulej jħarsu, jagħtih il-ħajja u jennih fuq l-art. Ma jitilqux għar-rieda tal-edewa tiegħu. Il-mulej jieqaf miegħu fuq is-sodda tal-mart ifejqu mill-mart meta jkun mixħud. Jienet ħenna lija mulej fejjaqni għax dnibt kontra tiegħek. L-edewa jixtiequ li jiddeni u jgħidu meta se jmut u jintemm ismu. Min jiġi jżurni jgħid kliem fiera jixtieq isir jaf aħbarijiet ħżiena biex ixandarhom kif joħroġ barra. Daw kollha li joboduni jfesssu bejniethom kontrija jaħsbu dak li hu ħażin għalija. Marda mill-lar ġiet fuq ma jqumx iżjed minn mixħud. Imqar ħabibi li fih kont nafda li kien minn ħobżi intrefa kontrija. Imma int mulej ħenna lija u qajjimni u nkun nista' nagħtihom li ħaqhom. Minn dan naraf li jint kuntent bija li l-għadu ma jifraħx minħabba fija. U li inti żommni għax jien blaħtija u tqedni għal dejjem quddiemek. Mbirek il-mulej Alla ta' Iżrael minn dejjem għal dejjem. Amen, amen. Gloria lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Ngħidu l-antifna mill-bidu tas-salm ta' żmien il-Għid. Kristu ftaqar minħabba fina biex nistanu aħna. Alleluja. Hemm xmara li s-swieqi tagħha iferħu l-belt ta' Alla. Alleluja. Kennu qawwa u Alla għalina għajnuna kbira sibnieh fid-dwejja. Għalhekk ma nibżgħux jekk l-art tirtried jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs il-baħar. Anqas jekk jgħajtu u jelew il-mijietu jew jiteżżu l-muntanji bit-tqanqil tiegħu. Il-mulej tal-eżerċti magħna fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Hemm xmara li s-swieqi tagħha jferħu l-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli. Hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbexbix tas-seb. Tredu bil-ġnus iġġarfu is-saltniet, iddewbet l-art malli semma leħnu. Il-mulej tal-eżerċti magħna fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejja waraw x'għamel il-mulej emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Iwaqqaf il-gwerer satar fl-art, l-ark jaqsam u l-lanza jkisser, jaħraq it-tarka bin-nar u jgħid. Biżżejjed tkunu għafu li jien Alla, oli fuq il-ġnus, oli fuq l-art.
il-mulej tal-eżerċ timana, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ngħidu l-antifna fil-bidu tas-salm. Hemm xmara li jiswi takka iferħu l-belt ta' Alla. Alleluja. Nannu lill-mulej għax tkabbar bisħieħ. Alleluja. Gbaru tal-aġeb l-emejjel tiegħek, mulej Alla li tista' kollox. Sewwa u veri jitraqat tiegħek, Sultan tal-ġnus. Min mulej ma jibżax minn ismek, min ma jsebħux. Għaliex int waħdek qaddis u l-ġnus kollha jiġu jinxteħtu quddiemek għax magħrufa saru l-ġudizzi tiegħek. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nannu lill-mulej għax kabbar bisħieħ. Alleluja. Lezzjoni. Aħna li aħna sħab fil-fidi, għandna nejnu li dajfa jerfgħu il-pis tagħhom. Mhux noġbu lilna nfusna. Kull wieħed minna għandu jfittex joġob li dajru għal-ġib tiegħu u għall-edifikazzjoni. Għax Kristu ma fittix joġob lilu nnifsu kif inhu miktub. It-tajjir ta' dawk li jgħidu lilek waqa' fuqi. Bil-wifqa. Kristu ħabna u ħalna minnu bitna bis-saħħa ta' demmu. Alleluja, alleluja. Kristu ħabna u ħalna minnu bitna bis-saħħa ta' demmu. Alleluja, alleluja. U għamilna saltna u qassasina l-Alla bis-saħħa ta' demmu. Alleluja, alleluja. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kristu ħabna u ħalna minnu bitna bis-saħħa ta' demmu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ħaħsibna għaddejja tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Żommu bookmark f'dik il-paġna, paġna 70, u mmorru paġna 12 għal-klim tal-Magnificat. Ruħi tfakkar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħtajni fuċu kont tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qoddim kull nisa li jibda jsejjaħ liħinja. Għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirel f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xeret dawk li huma jimkabra f'qalbhom. Niżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla jiġkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħasib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawiet lill-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-antifona fl-imkien. Il-mulej ħaħsibna għaddejja tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Imbirek Alla għax fil-ħnina tiegħu jipprovdi lil minu fil-bżonn u jimla bil-ġid lil minu bil-ġuħ. Fiduċja kbira nitolbuhu ngħidulu uri li jenna mulej it-tjieba tiegħek. Uri li jenna mulej it-tjieba tiegħek. Mulej missil aktar ħanin, nitolbu kal-membri batuti tal-Knisja tiegħek, ftakar fit-batija tas-salib u s-sakrifiċċju li joffrilek Kristu ir-ras tagħhom. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Eles il-limjasrin, iftaħ għajnejn il-omja, ħossib lil-tima wir-romol. Uri lilna mulej
لبس الفديل كل بالارماتورة تيك أتيوم القوة بشفيله يقفوا متنسيس تاشيطان مولاي هنين كمانا فلقر نفستهيتنا زمنا فديلي سلحكار بشنالو دين الدنيا في سليمتيك أرش للهوتنا الميتين الدول فيهن تمر أتيوم ليراك ويتشم بويتش أهل ديم Impoġġu l-morda tal-komunità tagħna, dak li jinsabu fl-isptarijiet, dak li għaddejjin minn kull xorta ta' kura. Il-persuni li għaddejjin minn xi forma ta' tiġrib fir-relazzjonijiet tagħhom ma' xulxin speċjalment fih dan il-familji tagħna. Niftakru f'dawk il-persuni li qegħdin isofru minħabba s-solitudni bħal huma l-anzjani kemm fid-djar tagħhom, kemm fid-djar li fihom jinsabu għall-kura u għall-wens. Fl-aħħar nett impoġġu wkoll li inna infusna f'din l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Mejju biex il-qalb tagħna tinfetaħ iktar għal l-eżempji sbieħ li ħallitilna l-Verġni Marija fil-ħajja tagħha biex insiru verament disċipli awtentiċi ta' bina Ġesu. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti fismewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin, kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kull jum atina llum, affrinna d-nubitna, palma nafru lil minu ħati għalina. U la daħannix fit-tiġrib, izdeħ l-isna mid-deni. Mulej ħares lejna għaddejja tiegħek u għatina l-grazzja li konna dejjem il-ħila nġorru fuqna il-madma tħelu tal-feddej tagħna fuq l-eżempju li tagħna fil-passjoni tiegħu l-istess ibnek Ġesu Kristus Sidna l-Alla miek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Dal-misteru warku btejna, ejjew mela naduraw. O dimiriti ġodda, surit qodma jispiċċa, bitwemmin ġo qalbna nħossu, dak li sensi le jaraw, li l-missieri roddu liber, qalbna kollha kull tifħi, lejja mal-verità qalbna, fuq it-tik l-Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li fda s-sagrament tal-ħaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nossu fina bla eda, dak li repetinna l-fidwa tijek, int li teħx wis-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għal-testiju, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bnidem,
Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-ħak maqsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Sant Paraklitu, imbirka l-kbira Kalla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-log glorjus ta' fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġelu qaddisin, faru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popoli kollha, għażkbira mitu ħana, u kelmet il-mulej intom ħallejjem, gloria lil-Missiru lil-Libet u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midin bihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Għal-benefattur ta' dil-Knisja ħajjunu mejtin, missierina li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-slim. M'hemmx għalfejn tal-qutbija x'għam quddis oħra. Risa il-lejl mulej